L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Danjel. Jien Danjel kont qiegħed inħares meta tqiegħdu xi tronijiet u wieħed xieħ fil-għomor qgħad bil-qiegħda. Ilbiesu abjad silġ u xuxtu bajda suf. Il-sna tan-nar it-tron tiegħu, nar iħeġġeġ ir-roti tiegħu. Xmara ta' nar kienet għaddejja, ħirġa minn qudiemu. Eluf ta' eluf kienu jaqduh u 10,000 ta' għaxriet ta' eluf waqfin qudiemu. Il-qorti qadet bil-qiegħda u l-kotba nfetħu. Bil-lejl derli li qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej fis-sħab tas-sema. U baqa' sejjer sax-xieħ fil-għomor u tressaq qudiemu. U lilu ngħatat ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu u l-sien. Il-ħakma tiegħu ħakma għal dejjem li ma tgħaddix u s-saltna tiegħu li ma tinqeredx. Il-kelma tal-Mulej. It-tieni qari. Qari mit-tieni jittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis, aħna ma konniex qegħdin nibnu fuq ħrejjef maħluqa minn moħħna meta rrafniekom dwar is-seta ta' Sidna Ġesu Kristu u dwar il-miġja tiegħu. Rajna bajnejna aħna stess il-kobor tiegħu meta hu ħa minant Alla l-Missier ġieħu sebħ u leħen it-tron ta' Alla nstema' jgħid għalih dan hu ibni il-għażiż tiegħi li bih jiena nitaxxaq. Aħna smajnieh dan il-leħen ġej mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja mqazza. U għandna wkoll kliem il-profeti li hu tal-ikbar qawwa. Talmu tajjeb tħarsu lejn dan bħal lejn fanal li jagħti d-dawl f'post mudlam. Sa ma jibda jbeġbex il-jum u f'qalbkom titla l-kewba ta' filgħodu. Il-kelma tal-Mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ħamjew lil Pietru u l-Ġagbu u l-ħoħ Ġwanni waħedhom. Tellaħħom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u l-biesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabes Pietru qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn 3 tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawl għattietom. U minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: dan hu ibni l-għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq fuqhom, messhom u qalilhom: qumu, tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u ma raw il-ħadd ħlief il-Ġesu waħdu. Huma nażlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-Mulej.